Il-Partit Nazzjonalista qed jiġġedded b'idejat friski u innovattivi u fuq dan il-ħsieb li noħolqu l-14 cluster li se jaraw li l-politika tal-Partit Nazzjonalista tkun ibbażata fuq ir-riċerka iżda wkoll fuq il-konsultazzjoni. Hekk qalet il-President tal-Partit Nazzjonalista għar-Riċerka Politika Martina Karwana li matul il-programm NetLive fisred dan il-proċess bħala magna li qed taħdem bl-involviment ta' ħafna nies u b'ħafna xogħol minn wara l-kwinti. L-għan tagħhom huwa li inwasslu il-qudiem lin-nies policies, politika li hija ibbażata fuq ir-riċerka, hija bbażata u tinvolvi numru ta' nies, numri ta' esperti, u hekk ovvjament in-nies kif ukoll il-politiċi tagħna jkunu involuti f'dan il-proċess tal-policy making tagħna kif ukoll kif qed inwasslu dik il-politika l qudiem. Martina Karwana qalet li l-clusters qed jgħinu lill Partit Nazzjonalista jiġġedded mhux biss billi jiġbed nies minn setturi differenti tal-ħajja, iżda wkoll billi l-politika tinbena b'viżjoni fit-tul. Meta inti qed tirriċerka u qed tibni l-policy, qed tara din kif ħadd inbidel id-dinamika tagħha kif ħadd taffettwa s-soċjetà u l-popju u l-individwu f'dawk l-10 snin. Minna tiegħu l-opinjonista u konsulent fil-qasam tax-xogħol Gejtu Vella qal li l-politika trid issir b'konsultazzjoni u la darba l-politika tolqot lin-nies kulħadd għandu jkun parti diretta minn kif issir. Gejtu Vella tenna l-importanza li l-bniedem jibqa' fiċ-ċentru tal-politika. Huwa nif ġdid, arja ġdida għal partit politiku li jrid jiġġedded u idaħħal elementi ġodda ġo fih biex jirrinova ruħu. L-Avukat Reverde Giorgio minnaħa tiegħu spjega li fil-clusters hemm nies minn kull settur tas-soċjetà u dan jagħmilhom aktar dinamiċi. Xemm min verament jifhem f'dan is-settur u li kieku ħanajdu hekk ma kienx hemm dan cluster ma kienx jersaq lejn il-Partit Nazzjonalista biex jagħti mhux biss l-idejat tiegħu, jiena nħobb ngħid l-esperjenza tiegħu. Reverde Giorgio spjega li matul il-laqat li qed isiru hemm diskussjoni fuq idejat li wħud minnhom jaf lanqas qatt ma jgħaddu minn moħħ il-politiku. Iżda joħorġu minn minnu aktar intiż dwar is-suġġett u għalhekk li toħroġ dejjem aktar l-importanza ta' dawn il-clusters ta' politika.